qabel ġejn kienet tuża tal-linja ta' spiss, iż-issa sabitha ħafna iktar faċli tuża tal-linja on demand. Jien jinsemmini ġejn ċappaħeta. Jien qed nuża din għax din il-karrozza qed insiba ħafna aħjar u di tant hija tajba baxxa nista' ninqedad ħafna tajjeb biha ma tantx ikun hawn nies folol ġo fiha u twaslek iżjed malaj u veru sibta tajba ħafna lija. Qabel kont niġi l-qudies. U ikolli nimxi mixja kbira sakemm nasal għandi t-tifla. Issa għandi di u veru sibta komda għax tibbukja ħili niġi nisma l-qudies u batna ġa nibbukja u saġġa twassalni. U vera t-tistenna ftit fuq l-istejġ għax veru jiġu fil-ħin. Ħafna effiċjenti u tajbin. U kolla ħelwin id-drivers ikomplu miegħek u ġi li sib biex ninżel jgħidli trid niġi ngħinek għaliex aħlek. Le ndafa ħafna kollox tajjeb fiha. Speċjalment f'dil li għandna din epidemija tal-COVID għax qed ngħidlek ma jkun hemm dak il-kwantità ta' nies u tasal malaj u kollox. Tal-linja on demand. Nissuġġerija li kulħadd speċjalment min ikun kbir bħali fl-età għax vera komda ħafna.